Vince Muscat maruf bħala l-koħħu ġi kundannat 15 il sena ħabs l involviment tiegħu fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Fil-qorti tli ta' warun senar muskata metta l-akkużi miġjuba kontriħ u floti ta' l sentenza, -sentenza l mħallef edwina grima ta' is sentenza wara bejn id-difiza tal koħħu u l-prosekuzzjoni. L-imħallef ġibdet l-attenzjoni tal-imputat tal-ammissjoni ta', ta delit gravi u għalet li l-Vins Muscat jekk li jiġu ripetuti lilu l-akkużi, iżda d għalli memġiħ U d akkużati l-ohra l-axwa Alfred u Gjorġ de Gjorġo li mawrew lebda forma ta' mozzjoni viz muskat ġjordnatu koll li għallas kważi 43.000 euro li u matersa l-ispejjes tal orti Fl-istessjum ta' dan l-izvilup, ġi rapportat li Vince Muscat ġi komandat li jenata l mafra prezidenziali biex jen fil każ til tal-avukat Karmel Kirkop li seħ fl-2015. Din ir rakomandazzjoni natat fl aqta tal-kabinet t-tnejn. Intant f'ist' arijat li ta' felaxija, l konfermat l-arrest ta' tlet persuni brabta mal-omicidi ta' defni Karwana Galizia l-inqatlet fl-2017 u tal-avukat Karmel Kirkop l-inqatlet fl-2015 bil-Kirkara. F'ist' arijat l għalet kif irċevit informazzjoni importanti li tikkorrabora u evidenza li tinsab diġa fil-pussess taħħa. Spiegat kif għal daqstant għal ħabta ta' s-sija ta' waran ta' tlieta, l-pulizija tal iskwadra ta', ta reati maġġuri u tal iskwadra tal omicidi assistiti ta mill special Intervention Unit esegwew mandati ta' arrest fil-konfront ta' tlet persuni. Dawn l-arresti u f'żewġ operazzjonijiet konġunti fil-Bahrija fejn ġew arrestati żewġ irġiel u fis-swieqi ġiet arrestata persuna oħra it tlet persuni qed jgħinu fl-investigazzjonijiet brabta maqtil tal-avukat Karmel Kirkop fil-waqt li tnejn minn dawn it-tlet persuni qed jgħinu wkoll fl-istħarriġ marbut mal-omicidju ta' Defni Karwana Galizja.